Ġiet imnedija konsultazzjoni pubblika dwar il-politika nazzjonali dwar id-droga għal 10 snin li ġejjin. Din il-politika nazzjonali li hija t-tieni waħda tax-xorta tagħha se tkun qed tibbaża ruħha fuq żewġ prinċipji fundamentali. L-ewwel prinċipju huwa dak li kulħadd ikun trattat bl-istess dinjità u t-tieni wieħed huwa li s-saħħa tal-persuna tkun imħarsa fl-intjir tagħha, jiġifieri s-saħħa fiżika u mentali tal-utent jitħarsu bl-istess mod. Il-professur Richard Muscat li qed jaħdem fuq din il-politika spjega kif din il-politika nazzjonali se tkun qed timxi id fit mal-Istrateġija Ewropea għad-droga u mal-għanijiet tal-iżvilupp tal-millenju tan-Nazzjonijiet Uniti. Fil-konferenza tal-aħbarijiet ġie nnutat kif dan l-aħħar id-droga qed tinxtara online u mhux permezz ta' kuntatt fiżiku. L-edukazzjoni hija importanti biex b'mod speċjali sa minn etajiet bikrin tipprevjeni l-abbuż ta' sustanzi. Iżda fejn il-prevenzjoni ma ternexxix, il-politika nazzjonali qed tara li toħloq sistemi ta' mitigazzjoni fejn l-utent ikun mejjun jeleb il-vizzju tiegħu. Fil-fatt ir-riċerka turi kif l-abbuż tas sustanzi qiegħed kull ma jmur isir aktar popolari ma' dawk iżgħar fl-età. Din il-politika se tkun qed tiffoka fuq żewġ binarji wara li jitħejja il-qafas regolatorju li jimplementa din il-politika. L-ewwel binarju se jkun marbut ma' tnaqqis tad-domanda min-naħa tal-utent fil-waqt li se tiffoka wkoll fuq in-nuqqas ta' provista fejn għandu x'jaqsam it-traffikar. Il-professur Muscat qal li din il-politika se tindirizza l-benesseri tal-utent bilan li s-soċjetajiet ikunu aktar sani. Policies that look after the physical, the mental and the social well-being of individuals. Because happy individuals make happy families make happy communities make happy societies, and that makes a happy nation. So this is what, in general, the policy is all about. Il-Ministru għall-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon qal li l-politika tfasslet mingħajr intħil politiku u bekk il-professjonisti kellhom l-awtonomija biex jatwaw l-aqwa politika. U essenzjali li jkollok li titlaq mill-pariri tal-esperti, pariri mediċi, pariri xjentifiċi. U mbagħad ovvjament fl-aħħar mill-aħħar qed nitkellmu fuq xi ħaġa li hija parti mis-soċjetà, allura mbagħad inti tmur għar-reazzjonijiet għand is-soċjetà in ġenerali. Nemmen li bekk inkunu aktar realistiċi u nemmen li bekk inkun nistgħu ngħinu aktar nies li jkollhom xi dipendenza fuq xi sustanza. Il-Ministru tkellem fuq l-importanza li ħadd ma jkun iġġudikat u li kull każ għandu jittieħed għalih. Bekk l-utenti minflok għandhom ikunu ġġudikati għandhom jiġu mejjuna biex jindirizzaw id-dipendenzi tagħhom. Il-Ministru Falzon kompla jħeġġeġ lil dawk li jagħmlu użu minn xi sustanza biex ma jiddejqux jersqu l-qudiem u jagħmlu l-kuraġġ biex jirrikorru għall-għajnuna. Il-konsultazzjoni pubblika hija miftuħa għal 5 ġimgħat u l-opinjonijiet tal-pubbliku jistgħu jintlaqgħu permezz ta' email fuq consultations.family@gov.mt.